Tkompli tiżdied il-kriżi fis-settur tas-saħħa kif fil-waqt li l-popolazzjoni tkompli tiżdied hekk ukoll in-numru ta' pazjenti fl-isptarijiet tagħna. Iżda fil-waqt li suppost kellna dak li kien imwiegħed minn gvern ta' Roberta Bela 3 sptarijiet li jiffunzjonaw flimkien mal-isptar Mater Dei, pajjiżna spiċċa bl-isptar Sanlu abbandunat kawża ta' deals fraudolenti li l-gvern daħal għalihom. Konsegwenza ta' dan kollu, il-load qawwija kollha kemm hi qed taqa' fuq l-infermieri u t-tobba li mhux biss qed jiġu eżawriti fiżikament, iżda anke mentalment. Waqt podcast immexxi minn John Malija, it-tabiba Nicole Borg mill-Mental Health of Medics se spjegat il-minkejja li skont id-direttivi Ewropej li impjegat full-time ma jistax jaħdem aktar minn 48 siegħa fil-ġimgħa fl-isptar din id-direttiva mhix osservata. Tantu hekk li t-tobba għandhom jiffirmaw ftehim qabel jibdew jaħdmu fejn jaqblu illi jaħdmu aktar sigħat sansitra sa 60 siegħa xogħol. Borg saħqet illi workloads qawwija bħal dawn issa huma mdorrin u parti mill-kultura fis-settur tas-saħħa f'pajjiżna u min mhux lest jaħdem dawn is-sigħat twal jitwarrab u ma jkunx ikkunsidrat bħala team player. Ja saħqet illi inevitabilment dawn is-sigħat kollha iwasslu għal sitwazzjoni mentali xejn pjaċevoli għat-tobba bi stress, ansjetà u burnout qawwija. Ġi spjegat ukoll illi minkejja li hemm dipartiment tar-riżorsi umani l-HR fih dan l-isptar Mater Dei huma it-tobba li jkollhom isibu sostitut tagħhom jekk jiddeċiedu li jieħdu ġurnata leave jew saħansitra għar minn hekk sick leave. Ippreċiżat tajt li hawn min jispiċċa jitlef is-sigħat tal-leave intitolati bil-liġi fejn ġabet eżempju biha nfisha u qalet illi s-sena l-oħra tilfet xejn inqas minn 100 siegħa leave. Għaldaqstant, Nicole Borg insistiet illi għal dan l-istress u xogħol qawwi jew moral ieħor mhux biss qed isofru t-tobba fejn huma kostantement imqiegħda f'kundizzjonijiet tal-biża' mingħajr fost oħrajn ikel xieraq u mistrieħ, iżda anke il-pazjenti kif dan kollu jaf iwassal għal żbalji.